Il-Gvern ta' Roberta Bela daħħal baxx legal notice li tolqot il-miżati tal-Awtorità tal-Mediċini u t-tariffi għall-awtorizzazzjoni ta' prodotti mediċinali ġodda. Dan ġie żvelat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg f'attività politika li saret il-ħadd filgħodu fl-Isla fejn tenna illi minkejja li l-Gvern ta' Roberta Bela ftaħar li l-budget kellu jkun mingħajr taxxi dawn it-tariffi l-ġodda fuq is-settur tal-mediċini huma pis addizzjonali, ħlasijiet li huma eżorbitanti u li se jħallu impatt negattiv fuq il-poplu Malti u Awċi kollu. Dak huwa l-gvern li għandna qudiemna ħbib tiegħi, illi l-affarijiet ma jsemmihomx kollha għaliex dal-aħħar ġranet daħħal il-legal notice fil-Parlament u minħabba fek il-pazjenti ser ibatu għaliex ħajkollhom iktar mediċini għoljin milli kienu qabel. Il-legal notice daħlet fis-seħħ fil-21 ta' Ottubru biżidiet f'ċerti każi huma ta' aktar minn 1000 euro. Dawn se jkunu qed iħallu impatt fuq l-importaturi tal-mediċini imma wkoll fuq il-konsumatur, jiġifieri l-pazjent u kull min għandu bżonn jixtri mediċina għax se jkun qed jixtri mediċina bi prezz għoli. Apparti minn hekk il-miżata biex wieħed jakkwista liċenzja biex jiftaħ spiżerija u anke l-miżata annwali biex iżomm spiżerija issa għoliet b'mod li f'ċerti każi saħansitra triplat. Al kontrarju ta' dan kollu Elix Borg tenna kif gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jipprovdi servizz ta' tabib bl-aħlas għall-anzjani f'każijiet akuti u se jkun qed joħloq ukoll bord mediku u soċjali li jħares lejn l-impatt tal-bżonnijiet mediċi fuq il-kwalità tal-ħajja b'mod speċjali fejn hemm bżonn ta' kirurġija ortopedika fuq l-anzjani. Partit Nazzjonalista fil-Gvern jara illi iħallaslek it-tabib tal-familja tiegħek biex inti jkollok kontinwità fil-mediċina, fil-kura medika tiegħek. Gvern Nazzjonalista jissussidja iħallas lit-tabib tal-familja tal-għażla tagħhom b'mod volontarju sabiex jibqgħu jaraw lit-tabib tal-familja tagħhom u jkollhom serħan il-moħħ illi jkollhom l-aqwa monitoraġġ għas-saħħa tagħhom. Intant iżżidiet fuq l-importaturi tal-mediċini ma semmew imkien minn Roberta Bela u jiddaħlu minn wara dar kulħadd. Dawn se jiżdiedu mal-problemi eżistenti fil-qasam tas-saħħa fosthom il-waiting lists ma jispiċċaw qatt, il-mediċini out of stock u l-kjujiet fl-isptarijiet li mhumiex ilaħqu mal-bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin.